Il-ħażin hu illi Jean Paul Sofija miet f'sit illi ma kien kontrollat minn ebda awtorità regolatorja. Hija stampa ta' żbalji mill-ħoxnin illi xi ħadd għandu id-dmir illi jerfa' responsabbiltà għalihom. U dan għandu jkun l-Istat illi naqas milli jżomm għajnejh miftuħa għat-taħwit fil-qasam tal-eżekuttiv. Dan huwa fatt iswed fuq l-abjad li joħroġ mill-inkjesta pubblika dwar it-traċedja ta' Jean Paul Sofija u li testwalment kelma b'kelma f'paġna 405 tindika x'responsabbiltà għandu jerfa' l-Istat, ċoe il-Gvern immexxi minn Roberta Bela u sħabu. Minkejja kollox u minkejja l-appelli persistenti ħadd m'għandu stoffa, integrità u kontabbiltà biex jammetti li żbalja u jerfa' responsabbiltà politika. Mera ta' dak li seħ wara l-eżitu ta' diversi inkjesti oħrajn fl-aħħar 3 snin fosthom rabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia mal-qtil ta' Bernice Cassar Neċilja mal-każ ta' frodi ta' Vitals u Stewart Healthcare. War minn hekk it-tisbit ta' saqajn ta' Abela biex isejjaħ inkjesta pubblika b'rabta mal-mowt ta' Mirjam Paċ, inkjesta li sallum il-ġurnata baqgħet ma saritx. It-tlieta filgħodu Net News staqsa lil uħud mill-membri tal-Kabinett ta' Abela li baqgħu l-kol kemm huma juru fiduċja sieħa fil-Prim Ministru fil-Ministri Stefan Zrenzo Azzopardi, Mirjam Dalli u Silvio Xkembri, membri tal-Kabinett Laburista illi il-Partit Nazzjonalista se jkun qed isejjaħ mozzjoni ta' sfiduċja fihom. Għalli ma raġuni ħadd ma jrid jerfa' responsabilità politika minnkom. Ma nasibx li qed tkun korretta. Nilqgħu bħala gvern ir-rakkomandazzjonijiet kollha illi ħarġu mill-inkjesta pubblika, xogħolna huwa. Ma temmen li se jwettquhom il-bidliet li suppost wettqu qabel. Qed inwieġbek. Xogħolna huwa li flimkien mal-Prim Ministru fil-Kabinett inkomplu wettqu dawn ir-riformi. Ħadd ma refa' responsabilità politika, kellek il-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, kellek il-każ tal-Vitals, ħadd ma jerfa' responsabilità politika. Żu xejn mhux. Aħna ma nħedux lezzjonijiet dwar kif terfa' responsabilità politika mill-Partit Nazzjonalista. Ejja nħarsu l-qoddim biex nimplementaw ir-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika. Għandek fiduċja li se jiġu implementati mill-istess nies li ma implementawhomx qabel? Fiduċja assoluta fil-Prim Ministru. Fil-Ministru l-oħra le? Net News ħaw kol il-kummenti tal-kandidata laburista tal-Parlament Ewropew u sindku laburista tal-Gudja Marija Saravella Gaffa illi spiċċat tmeri dak illi l-inkjesta pubblika sabet, ċoe illi l-Istat għandu jerfa' responsabbiltà għal żbalji ħoxnina illi waslu għal-mewt ta' żagħżugħ Jean Paul Sofija. Rakkomandazzjonijiet li ħajkunu qed jiġu implementati fil-jiem u x-xhur li ġejjin. Però l-inkjesta sabet l-Istat ħati wkoll. Le, mhux hekk instabet l-inkjesta bir-rispett kollu. Kif sabet? Paġna 405. Le, bir-rispett kollu. Sissa ħadd ma refa' responsabbiltà, ħadd ma huwa kontabbli, ħadd mu jimxi bl-eżempju war minn hekk ibda sinjal ta' bidla kif kienet prassi fl-aħħar 11-il sena.